Il-Kummissarju Ewropew John Dalli jitkellem għall-ewwel darba dwar il-kriżi ta' instabilità li l-Gvern imexxi minn Laurence Gonzi qed iħabbat wiċċu magħha bħalissa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fi Brussell, Dalli kien mistoqsi mill-ġurnalisti barranin biex jagħti l-opinjoni tiegħu dwar l-aħħar żviluppi politiċi f'pajjiżna. Għall-eks Ministru Nazzjonalista l-kriżi preżenti hija kwistjoni kostituzzjonali. I think that is a constitutional issue and these things has to be solved. John Dalli qal li l-kwistjoni tista' tkun solvuta biss internament fih dan il-Partit Nazzjonalista jekk Franco De Bono jibdel il-pożizzjoni tiegħu. Madankollu saħaq li fiċ-ċirkostanzi preżenti il-Parlament huwa suprem. Parliament is supreme and Parliament will finally decide what will be the outcome for the future stability of Malta. Sadan it-tant f'artiklu fil-ġurnal The Malta Independent, id-deputat nazzjonalista Robert Arrigo qal illi il-Maltin rawċin jistgħu fil-viċin jintalbu biex imorru jivvotaw f'elezzjoni ġenerali. Dwar ir-rexafil tal-kabinet Arrigo semma lill-Ministru Dolores Cristina u kif din itteħdilha il-qasam soċjali. Qal li f'ċertu momenti l-Gvern dera assenti f'dan il-qasam fl-aħħar snin u għal minn hekk illi emails mibgħuta minnu stess fisem nies li kellhom bżonn għajnuna ġew mwieġba wara xhur sħaħ meta ġew mwieġba. Arrigo semma wkoll it-tnaqqis ta' 40 miljun euro fl-ispiża tal-Gvern u saħaq li l-Gvern irid jgħid li ma setturi se jkunu milquta minn dan it-tnaqqis. Id-Deputat Nazzjonalista qal li ċerti ministeri li daħlu għal spejjeż ogħla minn dawk allokati lilhom irridu jiġu lura mal-linja, anki jekk dan ikun ifisser illi ċerti wedit li saru ma jitwettqux.